Is-seminar tal-lum l-intenzjoni tiegħu kien biex inwasslu l-attivitajiet li qegħdin nagħmlu biex jintlaħaq il-pjan ta' strateġija għal strengthening ta' retirement and financial capability. Il-pjan ta' strateġija huwa bbażat fuq 3 kolonni: tarif, ippjanar u azzjoni. L-idea hija li mingħajr tarif ma tistax tippjana u biex tippjana trid it-tarif, però l-ippjanar waħdu ma jwaslekx u għaldaqstant hemm bżonn l-azzjoni. U l-azzjoni waħedha mhix biżżejjed li tkun azzjoni li hija l-aħjar azzjoni li inti tista' tieħu bl-iktar informazzjoni available għalik. Is-seminar illum introdotta 5 affarijiet. L-ewwel wieħed huwa riċerka nazzjonali fuq il-litterizmu finanzjarju. Sal-lum ma kellniex da it-tip ta' stħarriġ u għaldaqstant kien diffiċli biex wieħed jara eżatt kif u kome jiddika l-azzjonijiet tiegħu. Illum din id-data li ppreżentajna f'dan is-seminar se nkunu f'pożizzjoni li dak li nagħmlu jkun iżjed measured u jkun iżjed effettiv. It-tieni ppreżentajna numru ta' għodda li qegħdin naħdmu fuqhom. L-ewwel wieħed huwa programm ta' edukazzjoni li huwa indirizzat lejn nies professjonali li jaħdmu ma' gvern, istituzzjonijiet jew NGOs biex dawn jkollhom l-abilità li meta jiltaqgħu mal-klijenti tagħhom ikunu jistgħu wkoll jkellmuhom u jtuhom it-tarif fuq l-litterizmu finanzjarju. It-tieni fuq mobile apps, l-ewwel wieħed li se nkunu qegħdin nillonċjaw huwa dak ta' budget planning fejn dawn il-mobile apps se nindirizzawhom liżjed lejn iż-żgħażagħ u għaldaqstant biex nibdew ngħinu ż-żgħażagħ jibdew jaħsbu daqsxejn iżjed fit-tul kemm għall-irtirar tagħhom kif ukoll għall-prijoritajiet finanzjarji tagħhom waqt ħajjithom. It-tielet huwa fuq kampanja ta' edukazzjoni li se nibdew is-sena d-dieħla li hija kampanja ta' sentej li se tolqot gruppi differenti fis-soċjetà, numru ta' mezzi differenti, il-television, il-radio, social media, eccetera, u l-aħħar huwa il-website li ilha attiva għall-aħħar sena wasalna fi stat fejn intuha ħafna iżjed iffukar u nwasluha iżjed lin-nies.